Dan il-programm qed jittella bl-għajnuna ta' ProTrade, MFCC, Logo Express u St. Albert Ironmongery. Intminint huwa produzzjoni imtella mill-istudenti ta' tielet sena tal-Baċċellerat fil-Midja fl-Istitut tal-Arti Kreattiva fi ħdan l-Emcast. Nilqawkom għal-programm ieħor mis-sensiela Intminint fejn is-suġġett tal-lum huwa l-online dating, l-evoluzzjoni tiegħu minn fejn beda u fejn sab illum il-ġurnata. Ser niltaqgħu wkoll ma' koppja illi ltaqgħu propju online kif ukoll kif nistgħu nevitaw l-scams illi nsibu fl-online dating. Però din id-dinja kollha tal-online dating minn fejn bdiet? Naraw f'dal-filmat illi ġej. Insibu mijiet ta' apps u siti li l-kunċett tagħhom huma biex ilaqqgħu n-nies ta' madwar id-dinja. Tajjeb li ngħidu li 500 sena ilu ma kienx hawn dan it-tip ta' teknoloġija u għalhekk in-nies kellhom ikunu iktar kreattivi. Fil-kultura Maltija insibu l-ħuttaba li llum il-ġurnata nafuhom bħala matchmakers. Din kienet persuna li kienet tlaqqa l-koppji ma' xulxin. L-ewwel ħaġa li kien jiġri huma l-ġenituri jmorru għand il-ħuttaba. Din il-ħuttaba kienet tlaqqa żewġ setijiet ta' ġenituri. Dawn jitkellmu fuq il-deċiżjoni tagħhom u jekk huma kontenti. Jekk iż-żewġ setijiet ta' ġenituri huma kontenti, jibdew jitkellmu fuq iż-żwieġ. Wara l-ħuttaba kien hemm il-kappillani. Il-terminu tekniku li kienu jużaw bejniethom kien vetting. Fl-modi, il-kappillani kienu bażati fil-parroċċa kważi ħajjithom kollha. B'hekk kienu jafu l-ismijiet tal-kull familja. Għalhekk saru l-punt ta' referenza għal dawk li jridu taqbila fl-imħabba. Din il-ħaġa ftit li xejn għadha tiġri ħabba l-fatt li l-kappillani jimxu matul iż-żmien. Għalhekk saret diffiċli ħafna biex issib kappillan biex jgħinek issib relazzjoni. Fil-passat kien hemm ukoll ir-riklami fuq il-gazzetti. Hawnhekk issib miktuba deskrizzjoni ta' kif iridu l-maħbuba tagħhom. Normalment dawn it-tip ta' avviżi kienu jagħmluhom l-irġiel jew inkella n-nies ta' klassi għolja. F'1995 Match.com ġiet appruvata bħala l-ewwel dating site fejn in-nies jistgħu jsibu l-imħabba ta' ħajjithom b'mod online. Iktar ma għadda żmien, iktar il-Maltin bdew jippruvaw dawn it-tipi ta' siti. F'2007, l-iPhone ħareġ madwar id-dinja kollha u b'hekk bdew joħorġu wkoll dating apps ġodda. F'2012 Tinder tnieda bħala dating app ġdida. Din kienet l-ewwel app li n-nies setgħu jinniżluha fuq l-iOS tagħhom u iktar tard kif ukoll l-Android. Fl-2014 Tinder saret l-ewwel app li laħqet biljun matches. Fid-dinja tal-lum, dawn it-tipi ta' apps qed jgħinu n-nies biex ikollhom iktar opportunitajiet biex isibu l-imħabba ta' ħajjithom. Madankollu, ċerta rħula partikolarment għawdex għadhom jiduru fuq il-kappillani biex jiċċekkjaw u jillaqqgħu koppja oħra u jiċċekkjaw ukoll jekk huma adattati għall-itfal tagħhom. Wara dak il-filmat qasir nistgħu nikkonkludu li l-online dating f'dawn l-aħħar 10 snin għamel passi kbar. U l-ewwel mistieden tiegħi fl-istudju għallum huwa Father Manuel Camilleri fejn miegħu ser nitkellmu dwar x'hemm komuni bejn il-ħuttaba, il-kappillani u l-online dating. Kif aħna l-ewwel nett? Tajjeb, grazzi tal-istedina. Grazzi lilek u lit-telespettaturi kollha. Grazzi tal-qajt l-istedina tagħna. L-ewwel mistoqsija li għandi għalik hija l-irwol tal-ħuttaba jekk għadux jeżisti u jekk għadha teżisti kif jaħdmu llum il-ġurnata. Di per se naħseb kif qal il-feature tajjeb naħseb iktar għada f'komunitajiet żgħar u mdaqsa bħalma hija l-komunità ta' Għawdex.
Malta ma dikx tisma bil-ħuttaba, ma jidillix. L-aħħar darba li smajt bil-ħuttaba jien personalment meta kont żgħir, ġifieri xi 50 sena ilu. Naħseb imbagħad din evolviet evolviet f'sistema fejn in-nies kienu jiltaqgħu flimkien f'ambjenti soċjali u jibdew jinnamraw, minn hemm kienet tinbet ir-relazzjoni, ġifieri ma naħsibx li għadha teżisti ir-rol ta' ħuttaba personalment, ma naħsibx għall-inqas. U fil-karriera tiegħek ġi li tqajt ma' ċertu sitwazzjonijiet fejn in-nies ġew għandek biex isibu l-imħabba? Iva però biex inkun onest qatt ma ħadd responsabilità tagħha di fis-sens li jiena nippreferi li persuni jiltaqgħu wiċċ b'wiċċ isiru jafu lil xulxin minn hemm tinbet ħbiberija u mill-ħbiberija tinbet relazzjoni. Qatt ma ħadd responsabilità li nlaqqa żewġ żgħażagħ biex jibdew joħorġu flimkien. Anke bħala prinċipju ma naqbilx miegħu bħala saċerdot għall-inqas. U kemm kienet tkun ir-rata ta' suċċess għandek kurżità ta' meta l-kappellani jippruvaw ilaqgħu żewġ persuni biex jibdew relazzjoni, kien hemm rata ta' suċċess tajjeb? Ifhem, jekk tuħa 50 sena ilu jew ftit iktar, kienet rata ta' suċċess kbir għaliex il-kappellan kien ikun kif qal il-feature ħafna drabi il-kappellan mhux jinbidel kull 5 snin imma kien jagħmel omru sħiħ hemmhekk, għalhekk kien ikun jaf il-familji kollha. Però ma kienx jaf biss il-familja, ma kien jaf ukoll il-backgrounds tagħhom. In-nies kienu jistaqsu fuq ħafna issues dak iż-żmien, jekk kienx hemm mart fil-familja, kemm hija tat-tajjeb il-familja jew le, jekk hux lesti li jipprovdu d-dota tal-bint, jekk kellhomx proprjetà, ġifieri il-kappellan kien ikun jaf dan kollu. U għalhekk kienet iktar faċli għalih li jlaqqa il-koppji u li issib partner arusa jew arus adattat għal dak li jkun mitlub minnu. L-informazzjoni li kien ikun jaf il-kappellan dak iż-żmien llum il-ġurnata niktbuha fil-profil tagħna fuq il-dating online. Llum tiktibha fuq il-Facebook tiegħek jew fuq xi app oħra u n-nies ikunu jafuk hekk. Ma qabel isu l-Facebook naħseb is-social platform li kien hemm kienet propju l-kappellan. Fil-waqt li l-ulied il-persuni konċernati li xtaqu jinnamraw jew jiżżewġu qatt ma kienu jkunu involuti mill-bidu, dejjem kienu jkunu l-ġenituri l-ewwel involuti, u mbagħad kienu jitlaqgħu iż-żgħażagħ. Għandek idea kemm iż-żewweġ koppji illi jkunu ltaqgħu online? Le jiena żewwiġt ħafna koppji, imma sissa waħda biss koppja ltqajt magħha u proprju ħajżżewġu f'Settembru li ġej. Iltaqgħu fuq dating platform, ġifieri app. Ma l-oħrajn ħafna minnhom dejjem żviluppaw jew fuq il-postijiet tax-xogħol jew f'environments soċjali. Dak li taħbieb, pereżempju. Bħal mal-youth centers, fil-parroċċi, jew inkella joħorġu mal-ħbieb fil-weekends u jiltaqgħu f'dak il-grupp. Kelli koppji wkoll li ltaqgħu anke fuq il-post tax-xogħol, jiġifieri kienu kollegi tal-post tax-xogħol u bħal speċi minn hemm nibtet ukoll mhux biss ħbiberija imma mbagħad relazzjoni. Ovvjament hemm ħafna differenzi bej koppja li tiltaqa' online u b'rakkomandazzjoni tal-kappellan sewwa, però kieku jkollok inqablu ngħidu hekk, ovvjament fi żminijiet differenti. Però x'tara dawk l-affarijiet li kienu l-aktar tajbin jew inkella forsi li ittejbu biż-żmien illum il-ġurnata bl-online dating? Jiena naħseb li dak iż-żmien ma kienx sforzat iż-żwieġ bħal hemm pereżempju f'kulturi oħra f'pajjiżi oħra tad-dinja, ġifieri li ż-żwieġ ikun issettjat u maħdum il-ġenituri u t-tfajla jew il-ġuvni jridu jgħidu iva. Imma naħseb li n-nies tant kienu jgħixu f'komunità żgħira, ġo parroċċa, ġo raħal, li kulħadd kien ikun jaf lil kulħadd. U forsi dak li jkun kellu xewqa li jinnamra ma' dik it-tfajla partikolari. Ħafna drabi l-inizjattiva kienet tiġi wkoll min-naħa tal-ġuvni, ġifieri kien jistaqsi lill-ħuttaba jew lill-kappillan jekk jistax resqu lejn dik it-tfajla partikolari. Naħseb li r-rata ta' suċċess kienet kbira. Illum nies li għandhom ilhom miżżewġin 60 sena
ħafna minnhom iltaqgħu b'dan il-mod. Ġifieri għadhom iż-żwiġijiet tagħhom sodi sal-lum ma jfissirx li ma kienx ikun hemm problemi oħra. Issa ir-rata ta' suċċess tal-online dating, ir-rati li taqra juru li huma ta' suċċess kbir. Imma hemm biża' jew forsi wieħed irid joqgħod naqra attent iżjed li inti għadek ma ltqajtx mal-persuna face to face. Fl-opinjoni tiegħi dejjem il-relazzjoni timbet meta jkun hemm diġà relazzjoni ta' ħbiberija f'ambjenti ta' xogħol jew soċjali jew ta' skola, ta' studju, ta' università u minn hemm imbagħad timbet relazzjoni naqra iżjed profonda li forsi dak li jkun isir jaf lill persuna l-oħra u bekk timbet din ir-relazzjoni għax minn fuq app tista' taqra ħafna affarijiet imma kif tista' tivverifikhom dawn l-affarijiet jekk inti taqra biss jew tara biss dak li hemm fuq l-app. Kif semmejt hemm ħafna stejjer ta' suċċess mill-online dating u fil-fatt aħna ltqajna ma' koppja illi iltaqgħu b'dan il-mod. Kienet match minnhom mill-55 biljun illi sissa kellna minn fuq l-online dating. Ħanraw dal-filmat flimkien. Jien Francesca Maria Bela. U jiena Floyd Gaia. Jiena ħadd interess nuża online dating app. Bażikament bdiet bħala ċajta mal-ħbib tiegħi, kont għadni nagħlaq lejtin u qed ħanamlu bħala ċajta tipo biex ngħid għamil Tinder. U meta rajt il-Floyd qed da jidher aħjar mill-oħrajn u qed wieħed mhux ħajamil li swipe right li żgur. Għamilt swipe right u ġas ġiet match. Mbagħad rajt li ġejt match. Rajt ir-ritratt u ġbitni u għad ħankellimha. L-ewwel dejt nitkellmu fuq online web. Mbagħad wara ftit żmien li trajta u hekk ħafna affarijiet fuq hawnhekk. Qatt ħansaqsiha fuq id-dejt u nara x'tgħidli. L-ewwel dejt kienet konna morna San Pawl il-baħar, għadna nimxu mal-Fran. Ħaġa li qed wara li wasalt id-dar, ma stajtx nemmen li mor dejt. Jiena qatt ma kelli dik il-konfidenza li nsaqsi dik il-persuna tipo trid noħorġu l-ewwel dejt u peressi anke qabel qatt ma kelli l-ewwel dejt ġo ħajti ħassejta tqila biex immur fuq dal-persuna ngħidlu trid noħorġu. Meta il-familja tiegħi ommi l-ewwel ħaġa li qalt li attenta għax sibtu minn online u ma tafx vera u mudana. U l-ħbib tiegħi qishom baqgħu kollha skantati kif irnexxieli minn fuq Tinder. U biex inkomplu niddiskutu s-suġġett tal-online dating għandi t-tieni mistieden fint minn tal-lum, Matthew Bartola, grazzi tal-qajt l-istedina tagħna. Mill-esperjenzi tiegħek, ix-xena tal-online dating hawn Malta, kif qed tara qed tara tikber forsi fl-aħħar snin baqgħet Jien naħseb li simili ħafna ma xed jiġri barra fejn forsi minħabba li anke hemm nies huma ikbar fl-età li qegħdin ikunu single allura qed jirriżortu iktar għal online dating. Anke bejn iż-żgħażagħ ukoll jien naħseb li hija mod komdu wkoll kif mid-dar qed tiltaqa' ma' nies differenti u qed timmeċċja ma' nies differenti mbagħad tibda relazzjoni minn hemmhekk. X'tara r-raġuni prinċipali għalfejn wieħed imur għal dan il-mod ta' kif jiltaqa' ma' persuna? Jien naħseb li sfortunatament ma tantx hawn fejn tmur. Ġifieri jekk inti ma tħobbx clubs u bars, diffiċli biex tiltaqa' ma' xi ħadd ġdid. Aħna poplu nħorġu ħafna fi klikek ukoll u għandna ħabta nibqgħu fi klikka tagħna, allura maħniex poplu li meta noħorġu ħanitħalltu daqshekk. Allura hija komda fil-verità li inti bej lesson oħra u bej fil-break tista' tiswipe l-hemm u law sa ma tiltaqa' ma' xi ħadd u tista' tibda konverzazzjoni bekk. X'inhuma l-problemi li tara minn dawk in-nies li huma attivi fix-xena tal-online dating? Xi problemi tarhom tara li jaffaċċjaw? Jien onestament nara l-istess problemi li hemm fil-face to face fil-real life dating. Ġifieri
ikun hemm min ibeżza bil-catfishing. Naħseb jiena catfishing jista' jsir ukoll jekk iltqajt ma' persuna ġo klabb jew ġo bar. Li tmur għal dejt u l-persuna ma tkunx hemm. L-istess ħaġa tista' tiltaqa' ma' xi ħadd ġo bar tiftihem biex tiltaqgħu darb'oħra u l-persuna ma tiġix. Ikun hemm min jgħidlek li l-persuna tista' tkun miżżewġa jew għandha partner, l-istess ħaġa fil-jiġifieri ħafna mill-perikli tajjeb jistgħu jsiru wkoll meta tiltaqa' mal-persuna wiċċ imbiċċ. Naħseb jiena importanti ħafna li jekk ħad tiltaqa' ma' xi ħadd l-ewwel darba kemm jekk iltqajt miegħu wiċċ imbiċċ imkien ieħor. U anke jekk iltqajt miegħu jew magħha online dating, importanti tmur ġo post fejn hemm nies oħrajn. Ma tmurx mill-ewwel għandu jew għandha jew ġo karozza x'inkella dejjem hemm ir-riskju ta' persuna ma tafix. Speċjalment ovvjament fl-online dating ħad tiltaqa' mal-persuna l-ewwel darba forsi f'sitwazzjonijiet oħrajn tkun forsi fl-istess klikka ta' ħbieb u ħriġt ma' xi ħadd hemmhekk ma jkunx l-ewwel encounter nistgħu ngħidu hekk ma' dak il-persuna. Però ma jfissirx li t-tieni encounter huwa safe iktar mill-ewwel encounter. Għax jekk aħna ltqajna ġo bar u mbagħad ftiemna ħen niltaqgħu waħedna, xorta l-intenzjoni tal-persuna oħra ma tafix għax għadha fil-bidu, għadha qed issir taf lill-persuna. Allura dejjem tajjeb li l-ewwel ftit dates tiltaqa' ġo post fejn huwa post pubbliku. Mill-informazzjoni li għandek x'inhi r-rata ta' suċċess jekk għandek kurżità ta' dawk illi jiltaqgħu online imbagħad eventwalment relazzjoni fejn tmur? Yes, jiena milli naqra jiena huwa simili ħafna għar-rata ta' suċċess ta' meta tiltaqa' wiċċ imbiċċ għax fil-verità relazzjoni biex tkampa u biex tkun tajba ma tiddependix minn kif iltqajt imma kemm tinvesti fir-relazzjoni waqt li qiegħed fiha. Hemm min jgħidlek li online dating qed tinvesti iktar fl-issir ta' fil-dak li jkun. Għalfejn għax ħafna drabi ħabba kif għadt inti ħadd tiltaqa' miegħu l-ewwel darba persuna ma tafix, għandna ħabta nsaqsu iktar mistoqsijiet u għandna ħabta nkunu iktar diretti wkoll. Anka minħabba li qegħdin mistoħbin wara screen, allura nħossuna iktar komdi li nibgħatu ċertu mistoqsijiet li kieku wiċċ imbiċċ jew nistħu jew niddejqu nimbarazzaw lill-persuna l-oħra. Allura kif tibda ma tantx tagħmel differenza, l-iktar li tagħmel differenza huwa li l-koppja tnejlhom għandhom l-istess valuri, fis-sens valuri mhux reliġjużi, valuri umani li inti għandek l-istess core values tixtiequ l-istess affarijiet mill-ħajja bħal xulxin. Dik hija xi ħaġa li hija importanti ħafna f'relazzjoni biex taħdem. Meta inti tiltaqa' ma' xi ħadd online jew inkella wiċċ imbiċċ, importanti tistaqsi l-mistoqsijiet li jagħmlu sens li għalik huwa fejn sejjer fil-karriera x'ixtieq minn ħajtek fejn tarak 10 snin oħra. Għalfejn għax jekk dawk taqblu fihom xi tħobb mużika u fejn tħobb tiekol u fejn tħobb issiefer mhumiex l-iktar affarijiet li naraw mir-riċerka u anke mill-esperjenza li jitkissru relazzjoni tħabba fihom. Però il-core values x'ixtieq mill-ħajja u kif tħares il-ħajja tagħmel differenza kbira u anke tara il-sodisfazzjon ta' koppja meta qegħdin flimkien u m'għandhomx l-istess core values. Ħajkun hemm disgwit il-ħin kollu. Hemm ħafna li sabu x-xorti fl-imħabba online, però sfortunatament hemm min-naħa l-oħra tal-munita. Ħansegwu dan il-filmat flimkien dwar dan. Romance scam tinħoloq meta persuna li għandu intenzjonijiet qarrieqa jidħol f'relazzjoni romantika ma' persuna oħra. Għall-ewwel, din il-persuna tikseb l-affezzjoni tagħha u mbagħad juża l-illużjoni ta' relazzjoni romantika biex jimmanipula lill-vittma. L-iskemers huma esperti f'dak li jagħmlu u jidhru ġenwini u kredibbli. Il-con artist huma preżenti fuq il-biċċa kbira tas-siti tad-dating u tal-midja soċjali. L-iktar każi li nsibu ta' frodi hija dik li tibda minn online dating. L-intenzjoni tal-iskemer hija li tistabilixxi relazzjoni malajr u jikseb il-fiduċja tiegħek. L-iskemers jistgħu jipproponu żwieġ u jagħmlu pjanijiet biex jiltaqgħu wiċċ imbiċċ, iżda dan qatt ma jseħħ. Eventwalment imbagħad jitolbu l-flus. L-iskemers ipoġġu profili bl-użu ta' ritratti misruqa ta' nies oħra, ġeneralment li jkunu attrajenti. Huma jitolbu lil ħaddieħor biex jikkuntattjahom. Dan huwa spiss magħruf bħala catfishing.
fejn wieħed juża ritratt li mhux tiegħu u jipprova jqarraq bin-nies. L-iskemers ħafna drabi jgħidu li qegħdin impenjati u jkunu involuti fi proġetti barra mill-pajjiż. Dan jagħmel aktar faċli li jiġi evitat li jiltaqgħu personalment u aktar komda meta jitolbu flus għall-emerġenza medika jew las legali mhux mistenni. Jekk xi ħadd li jiltaqa' miegħek online jitolbok l-informazzjoni tal-kont bankarju tiegħek biex jiddepożita xi flus, huwa probabbli li juża l-kont tiegħek biex iwettaq skemi ta' serq u frodi. Allura wieħed isaqsi kif tista' tipproteġi lilek innifsek mill-online scammers? L-ewwel ħaġa li trid tagħmel hi li tara li l-profil huwa reali. Illum il-ġurnata hemm diversi siti soċjali fejn jgħinuk f'każ li jkollok suspett fuq xi ħadd, bħal Being Verified. Being Verified huwa sit soċjali fejn wieħed jista' jfittex dwar il-persuna u tara jekk humiex reali jew le. It-tieni ħaġa li trid tagħmel hi li toqgħod attent kemm titfa' informazzjoni personali fuq siti soċjali, għax scammer juża din it-tip ta' informazzjoni biex jibda konverzazzjoni miegħek. Riċentament Netflix ħarġu dokumentarju fejn tkellmu ma' vittmi li ġew imqarqa mill-istess scammer. F'dan id-dokumentarju naraw li wieħed għandu joqgħod attent kif jagħti l-informazzjoni tiegħu lil persuni li ma jafhomx għax jiġrilu bħal dawn in-nisa. Kif rajna trid toqgħod b'sebgħinejn għal dawn l-aspetti kollha negattivi tal-online dating. Matthew, dawk illi nista' ngħidu hekk jingidmu minn dawn l-aspetti, x'tip ta' emozzjonijiet jgħaddu minnhom? Hija krudeltà huma din jistadu n-nies fuq l-iktar wieħed mill-iktar bżonnijiet bażiċi vera that we belong li isibu nies li huma vulnerabbli għalfejn mhux għax għandhom xi ħaġa inqas minn ħadd ieħor imma għax qegħdin hemmhekk ifittxu r-relazzjoni, ifittxu li jkunu mixtieqa maħbuba. Allura meta inti qed tfittex ir-relazzjonijiet, inti qed tkun vulnerabbli għax qed tinfetaħ u qed tafdal dak li jkun. U meta mbagħad tiġi tradut b'dak il-mod, ħadd affettwak bil-mod li ma tkunx tista' tafdal ħadd ieħor wara. Ħadd tkun iktar diffiċli għalik li tafda lil persuna oħra. Allura tajjeb li wieħed jitkellem, jiftaħ qalbu, jsib ma' min jitkellem anke ma jgħixix waħdu. Ġifieri niltaqgħu ma' anke klijenti li jkunu nserqu eluf kbar ta' flus u jgħixuha waħedhom anke ħabba xejn imbarazzament li jħossu mistħija li jgħidu lil ħadd ieħor għax jisu kultant diġà hemm ftit mistħija għan-nies li jfittxu l-imħabba jew relazzjonijiet online. Issa jekk inti għamilt hekk u xi ħadd daħaq bik jisu iktar tħossok umiljat, meta fil-verità inti kont qiegħed hemm meta tagħmel xejn ħażin prova tfittex u tibni relazzjoni u ġejt migdum bħalma xi ħadd daħal ġo darek u serrek. Inti vittma u ma xejn ħażin inti. Semmejt il-fatt li ċertu persuni ħossuhom umiljati li qegħdin parti minn din ix-xena online dating. Jiġifieri il-perċezzjoni tan-nies hemm barra lejn dawk li qegħdin fix-xena online dating kif tinsab bħalissa u kif tara li qiegħda? Mhux kulħadd l-istess, jiġifieri hemm min għadu jirreżistiha u jħares leha bħala inqas milli tibda relazzjoni wiċċ in wiċċ. Waqt li nemmen li l-maġġoranza l-lum il-ġurnata qegħdin jifhmu qegħdin jaċċettaw li l-ħajja timxi għall-online, allura anke d-dating qed imur online. U taħseb li hawn għarfien biżżejjed speċjalment dwar l-aspetti negattivi tal-online dating? Għaw biżżejjed u onestament nemmen li xorta għaw fejn nitalmu iktar minn nitalmu iktar naħseb anke li niftakru f'dawn l-affarijiet għax jisu kultant meta qed timmeċċja ma' xi ħadd u il-moħħ jaqbad jiġri, jaqbad jiffantazizza u dak li ma nafux fil-bidu ta' relazzjoni, il-moħħ jimliħ bil-fantazija tagħna. Allura nibdew nimmaġinaw ħafna futur u ma nagħtux każ kultant il-clues li hemm li jisma' qed niġu ngannati. Jiena l-parir tiegħi dejjem ikun tagħti qatt flus, tajjeb, fil-bidu ta' relazzjoni, anke jekk hu każ ġenwin, għax inti għandek bżonn tifhem din relazzjoni jekk ħanibdewha mill-bidunet fejn jien qed nagħti l-flus lilek, inti dipendenti fuqi. Hemmhekk x'tip ta' relazzjoni qegħdin nibnu ma' xulxin. U l-imtip ta' persuna għadha ma tafek li ġa tħossha komda titolbok ċertu ammont ta' flus. Allora hemmhekk jiena l-parir tiegħi dejjem ikun jekk inti qed tibda relazzjoni fil-bidu anke jekk bdiet wiċċ in wiċċ, tagħtix flus. Prova ifhem u anke saqsi sħabek u tkellem.
L-aħħar mistoqsija li għandi, dawk li għaddew minn daw it-tip ta' esperjenzi negattivi, x'parijiet tihom, x'inhu l-ewwel pass li għandhom jieħdu biex ngħidu hekk jimxu pass il-qudiem fir-relazzjoni tagħhom. Jien naħseb nibdew billi naċċettaw li ġejna ngannati, tajb hija xi ħaġa li tiġri, persuna tiġi ngannata bħal mat l-ewwel bħal ma xi ħadd jisraq dak il-mowbajl minn fuq il-mejda. Tkellem ma' xi ħadd li tafda, xi ħadd li taf li mhux ħajtaq bik, taf li mhux miġġarek tħossok iktar ħażin. U fl-istessin fakkar jekk innifsek li mhux kulħadd hekk. Hemmhekk hemm ukoll nies oħrajn li bħalek ġenwinament qegħdin ifittxu relazzjoni. Grazzi Matthew tal-li samet magħna l-opinjonijiet tiegħek dwar dan is-suġġett u dak kien episodju ieħor ta' Intminint illum iddedikat lill-online dating. Nixtieq nirringrazzjakom tal-li għattu magħna għal ġimgħa oħra u minn hawnhekk nirringrazzjaw ukoll lill-sponsors kollha tagħna. U nfakkarkom illi dan il-programm huwa mtella mill-istudenti tal-Baċellerat tal-Midja fih dan l-Istitut tal-Arti Kreattiva. Niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla għal programm ieħor ta' Intminint. Grazzi lil ProTrade għas-siġġijiet, St. Albert Ironmongery u MFCC għall-għajnuna fis-set. U Logo Express għar-rigali tal-mistednin.